L-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol bagħtet risposta lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil dwar it-tanker tal-LNG f'Marsa Xlokk. Permezz ta' ittra, iċ-Chairperson tal-Awtorità Deo De Battista informa lil Busuttil li flimkien mal-entitajiet l-oħra li jiffurmaw parti mill-awtorità kompetenti taħt ir-regolamenti tal-2015 dwar il-kontroll ta' perikli ta' inċidenti kbar, l-awtorità qiegħda twettaq l-obbligi u l-funzjonijiet kollha tagħha kif stabbiliti fl-istess regolamenti. Fl-ittra kien spjegat li l-awtorità kompetenti li magħmula mill-istess OHSA, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Protezzjoni Ċivili hija responsabbli li tevalwa u tikkomunika l-konklużjoni tal-eżami tar-rapport sottomessi mill-operatur, proċess li għadu għaddej. Intqal li l-awtorità għandha l-obbligu li torganizza sistema adekwata ta' spezzjonijiet meta tibda topera l-Power Station il-ġdida. L-awtorità spjegat li skont fl-obbligi tagħha kienet inkarigat espert barrani biex jassistija fuq livell tekniku waqt l-evalwazzjoni tad-dokumentazzjoni kollha. Hawn kien aċċertat li d-dokumenti kollha se jiġu pubblikati la darba jintemm il-proċess ta' evalwazzjoni u jibda l-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. B'dan il-mod l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol se tosserva l-prinċipji ta' trasparenza u se tassigura li l-qalba għall-gass se tkun qed issir bl-aktar mod effiċjenti bil-miżuri kollha ta' prevenzjoni u kontroll indikati.